Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika ppubblikat l-istandards għall-kwarantina li huma obbligati jsegwu persuni li jaslu f'Malta bla ċertifikat tal-vaċċin skont l-avviż legali li emenda l-Ordni dwar l-Estensjoni tal-Projbizzjoni fuq l-Ivvjaġġar lejn il-Pajjiżi kollha. Persuni mingħajr ċertifikat tal-vaċċin rikonoxxut mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika li jidħlu f'pajjiżna mil-lista ta' pajjiżi elenkati fl-avviż legali jridu jkunu fil-pussess ta' test negattiv tal-COVID-19 li ma jkunx sar sa mhux iktar minn 72 siegħa qabel il-wasla tagħhom f'pajjiżna. Dan it-test għandu jiġi ppreżentat biex il-persuna titħalla titla' fuq l-ajruplan għal Malta. Mal-wasla f'pajjiżna, persuni mingħajr ċertifikat tal-vaċċin rikonoxxut iridu jagħmlu perjodu ta' kwarantina mandatorja. L-istandards jesiġu li l-kwarantina ta' erbatax-il jum issir f'lukanda rikonoxxuta mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika. Tfal ta' bejn it-12 u l-15 sena li għandhom residenza fissa f'Malta u m'għandhomx ċertifikat tal-vaċċin jistgħu jagħmlu l-kwarantina obbligatorja fir-residenza tagħhom. Nies li għandhom aktar minn 16 sena li huma residenti Malta ukoll jistgħu jitolbu għall-awtorizzazzjoni tas-Supretendent tas-Saħħa Pubblika biex jagħmlu l-perjodu ta' kwarantina f'residenza alternattiva. Kull każ jiġi deċiż fuq bażi individwali, imma f'dawn il-każijiet il-persuni li jgħixu fl-istess residenza ikollhom joqogħdu fi kwarantina tul l-istess perjodu. Tfal ta' bejn il-5 snin u l-11 sena għandhom jippreżentaw test negattiv meta jkunu akkumpanjati minn adulti li għandhom ċertifikat tal-vaċċin, filwaqt li tfal iżgħar minn 5 snin jistgħu jidħlu Malta mingħajr il-bżonn ta' test. Il-persuni li jintalbu jagħmlu kwarantina fil-lukandi rikonoxxuti se jintalbu jħallsu 100 euro għal kull lejl għal kull kamra. Dan il-prezz jinkludi kolazzjon li jisserva fil-kamra stess. Spejjeż addizzjonali għandhom jitħallsu mill-persuna li tkun qiegħda fi kwarantina.